Batija li ma bħala taħt it-toqol tas-salib, Ġesu s-sok tal-mixja tiegħu dejjem waħdu u bla ħabib. U hawnhekk Ġesu iltaqa' mal-Sejk Nommu Marija li ma bina marret taqsam dik id-dera tat-tbatija. U dik l-om tgħid x'inhi qed ħasset tara l-bina kollu dmija, imma hija sedet tagħmel tħares lejh biss imbikkija. Żewġ tiqlub kienu ingħaqdu flimkien qasmu tbatijiet u raċċaqwa Ġesu ħaddan dak li l-missier